Ajruplan tal-linja tal-ajru Air Madagascar il-ħadd filgħodu għamel inżul ta' emerġenza f'pajjiżna wara li wieħed mill-passiġġieri miet abbord it-titjira. L-ajruplan Airbus li kien sejjer lejn l-ajruport Franċiż ta' Charles de Gaulle f'Pariġi niżel Malta għal ħabta tad-9:30. Dan wara li l-kaptan ingħata l-awtorizzazzjoni mit-torri tal-kontroll tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sabiex jagħmel inżul f'Malta wara li informhom bil-mewt ta' passiġġier. Il-passiġġier Jean Ernest Capetian, Franċiż ta' 65 sena, beda jħoss uġigħ f'sidru u ntilef minn sensieħ u miet ftit momenti wara. Huwa kien akkumpanjat minn martu. L-ajruplan kien sejjer lejn Pariġi minn Madagaskar, iżda f'nofs il-vjaġġ il-passiġġier taħħas ħażin. Fuq l-istess titjira nserta kien hemm tabib iżda minkejja l-assistenza medika li taħ il-passiġġier tilef ħajtu. Peress li l-eqreb ajruport kien dak ta' Malta, l-ajruplan niżel Malta bil-Maġistrat Ian Farrugia jiġi informatu jordna sabiex kif l-ajruplan jinżel f'pajjiżna, il-katavru tal-Franċiż jitniżel mill-ewwel minn fuq l-ajruplan u jittieħed fil-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei. It-tabib forensiku Mario Sherry nħatar bħala espert tal-qorti fejn mar mill-ewwel l-ajruport u fi ftit ħin lesta l-eżamijiet forensiċi u dan sabiex l-ajruplan ikun jista' jitlaq minn Malta fl-iqsar ħin possibbli wara li lesta l-eżamijiet forensiċi il-katavru tal-Franċiż tniżżel minn fuq l-ajruplan u ttieħed lejn il-kamra mortwarja permezz tal-karozza tal-mejtin tal-Pulizija.